Għadna kif spiċċajna summit ieħor, summit fejn iddiskutejna fost l-oħrajn il-pożizzjonijiet ewlenin f'dawk li huma l-istituzzjonijiet tal-Ewropa, tal-Unjoni Ewropea. Jiena l-messaġġ tiegħi kien wieħed sempliċi u ċar fuq il-mejda tan-negozjati u tad-diskussjoni. Irridu l-Ewropa tkun eqreb lejn in-nies jew irridu l-Ewropa tal-politiċi. U allura l-għażla illi għamlu r-rappreżentanti tal-ikbar grupp politiku, il-grupp politiku l-Partit Nazzjonalista iħaddan, hija l-familja tagħna, nagħmlu parti minnu, għandu jkun rispettat u mbagħad f'dawn il-ħatriet. U allura l-leħen tagħna kien, il-leħen tagħna l-Maltin, il-leħen tal-Partit Nazzjonalista, illi ejja nieħdu l-Ewropa qrib in-nies, ejja nażlu biex tmexxi l-Ewropa dak li jażlu in-nies. Messaġġ sempliċi, imma għandu wkoll is-saħħa tal-argumenti politiċi illi jekk vera rridu n-nies illi jħossuhom iktar parti mill-Ewropa, jekk vera rridu n-nies illi l-Ewropa jħossuha tagħhom, allura rridu inleħnu u nsarfu il-leħen u l-vot tan-nies.